Il-kap ta' parti nazjonista Bernard Grek u publika tar ta' ritratti li juru l-istat tal-biki l spicċa fiħi l-isptar materdej minn ħabba li maniġjar ħazim minn gvern. Il-kap ta' parti nazjonista fakkar kif il-gvern ta' Roberta Bella għandu għetti pompja l-miljoni l-barranin li nataw l-isptarijiet ta' nabxejn minn li ġid dikjenat fil-ordi li kontrat sar bifrodi u minn dikjerazzjonijiet tal-auditor ġenerali fil-rapporti jibess li kien li fl sistema tas l livell tal-kura komplew imorru lura. Mhux torta tal-professjonisti iżda torta tal-management ħażin. Sa ċurilu jrilu kentin li kien qed jintuża mbidel bħala sala -sodott li -ah u sodotta ta' pazjenti tpoġġew fl-istor tal-isptar. L-affarijiet li jistgħu lahqu minn kulħadd. Jispikaw kollin innuqqas ta' privatezza u kumdi tal-pazjenti b'xawers temporani fil-kurituri tal-Wards. Dan flimkien mal-lista dejjem izdiet tal-mediċini out of stock jew nuqqas kbir ta' mediċini, inkluż uħud uh mill-aktar essenzjali il-kap ta' Nazjonista permess ta' messaċ fuq il-medja soċjali fakkar kif Roberta Bella u sħabu moħħom biz biex jom il-flus għant li t-statwi ta' t-nosawri biex inawguraw l stestri erba darbit biex jgħatu l-miljoni zejda l-Persons of Trust. Għadassant il-Parti Nazjonista għat jappella l biex jgħat li t pubbliċi publiċi l l-poplu u jinvesti l-miljoni li għat li l biex -um, ikollna il servizz ta' s-saxħal tal-ħajja li jxajlna. Meta sal-lum enormi u mitlu minn flok ġe modernizzat u għet jintuża b'ris il-pazjenti.